Dan il-program mhux magħmul għall-udjenzi minuri, imħabba l-użu tal-profanità u suġġetti maturi. Nilqakom għal din il-klassi. Miegħi il-professur Xiki. Aħna l-Maltin meta nsiru adulti biex iċċerebraw immorru niġu ħara ġo Paceville. Qabel ma nqumu biex nintaqgħu mal-familja u naqsmu l-kejk. Però f'kulturi oħra hemm tradizzjonijiet li huma naqra differenti biex tintaraf it-tmim taż-żożija. Fil-Valatu, iż-żgħażagħ għandhom tradizzjoni li jaqbżu mit pit għall-isfel bħabel imdawwar ma saqajhom. Qisu bungee jumping mingħajr elastiku. Dan ġieli rriżulta fada mkissrin kif ukoll imwiet. No shit. Fil-Kenja, biex issir raġel, ċertu villaġġi jibatu s-subin biex iqattgħu l-lejl barra, jirritornaw biex jagħmlu ġurnata jisfnu u jkantaw qabel ma jkollhom bżonn jixorbu tazza mimlija bil-ħalib, dem tal-baqra u xorb. By the way, the taħlita definitely mhux ħassiba big G's. U wara jaqtawlhom il-parti ta' fuq ta' ġisimhom u ma jistgħux ikerħu wiċċhom bloġieħ. Fil-Papua New Guinea, l-adult il-ġodda iridu jeqgħu bosta daqqiet ta' xfafar ġewwa darhom biex iwebsu l-ġilda bħal tal-kokodrilli. Tradizzjoni oħra fil-Papua New Guinea hija li ż-żgħażagħ jixorbu il- Iż-żgħażagħ iridu jxorbu l-essenza tal-anzjani tal-dak il-villaġġ li jkunu jqogħdu ġo fih. Murqod berżabbu ġamele. Fil-ġungli tal-Amazon, tfal ta' 13 sena ikollhom bżonn jilbsu ingwanti mimlijin fucking bullet ends, man. Kif tafu il-bullet end għandha l-iktar tingiża b'saħħitha iktar mill-annimali kollha. ċertu nies waslu kif ukoll ħadu ruhom bidejhom biex iwaffqu l-uġieħ ta' dan in-nemlu. Issa tista' timmaġina inti tilbes ingwanti mimlijin daw l-ostrina nemel. Ġo villaġġ l-Indonezja tfajlit ta' 13 sena ikollhom bżonn jillimgħu snienhom mingħajr l-oppju. What the fuck? Sakemm snienhom isiru bħal ta' pirana. Min jaf kemm ħajda jiżewġa waqt il-honeymoon da? Inti taf xi ħaġa oħra fuq dan is-suġġett? Iktbilna fil-kummenti u narakom fil-klassi li jmiss. U għallum m'hemmx homework.